U it-training tal-familja kif kien imur? X'kontu tagħmlu biex titrenjaw? Li kont nivventa minn moħħi. Nivventa jien it-training. Ġili ġew nies jgħidu li eżempju dal-aħħar kemm ilu, mill-Miluxa, 4 xhur ilu, kien champion tal-ballun jelabu l-ballunek. Tennis? Tennis. Għalli ġibli għallu, natlu nġibek ju, ħarġ lek il-modullun, natlu. Xinu għalli għalli ħarġ lek il-modullun, bej l-Adam, ikonna nara, isu naqra bħal ħalib. Il-modullun. Biex il-ġogi jkunu jistaw jiċċaraw. Ma jħokkux ma xuxin, xmita jħokku, għara l-lum il-ġurnata jien, ċertu momenti, ġilli nkun għaddebi prattalika, pop, nixxokja ruħi. Għaxina, nies. Tasab li nies ma xamilt ħafna strapazz? Ejwa, għadni sal-lum. Għadek sal-lum dbat il-konsegwenza ta' kem kont tisforza l-ġismek? Minix ta' wara montani, ekku. Għadni sal-lum. Pero, għalla boja muġuħa. Namlu. Dil-kapacità li ikollok tkun muġuħ, tkun qed bagħti, tkun qed issofri imma l-oġġett xorta tagħmlu. Iva. Min fejn taħseb li ġiet? Min jaf. Jien naħseb. Ma naħsebx li jimmiġnu naqel. Ma naħsebx li jimmiġnu. Bħax qed ngħid li inti miġnun, ovvjament, qed ngħid li inti ovvjament inti hu speċa l-ħajja tiegħek. Imma ċertu nies hekk jgħidu li l-qormi miġnun ta' l-qormi miġnun. Il-qormi mela mhux miż-żejtun. Int miż-żejtun. Il-laqam ta' missieri baqalla anke meta jiġu nies minn barra minn Malta, ngħidulhom eżempju fittex il-laqam u jibatuk bil-ewwa u meta jiġu nies jifittxuni. Jgħidu li għax bil-laqam aħna iż-żejtun. Bil-laqam. Tal-qormi. Tal-qormi. Sewa. Pero kollha wildin iż-żejtun aħna.